ġejja. Issa għandek din. Kif nintet, din id-din. Kut naddaqqa ta' mazza fuqa. Għajja ħadajnuni nizzel għandek. Kif? Kif id-din? Għaxi ninżel bispalti fuq għawja. Għajja. Zommuni, ma zommuni. Għajja. Le, spalti titri fuq. Ma se mux jħċentrat mal-bot Spalti titri. Għanaw ġej, għanaw ġej. Spalti titri fuq emmek. Ejja, tażel u iżet. Lallu. Għala naqra xinu jġora. Zaħir, eskula għadna għid Isma' Kemm hu strong man, kemm it-qila di, qila di sieħbi, qila? Qila ħafna mid-dera. Jisu jien fil-ħodu. Tajjeb, guys, intu xabsiba kbira! Cool. Ħbibti, xtaqt namel iżjed, imma billi għaw tinżel bin-nizla ma stax namel karozzi, kis-soltu namel karozza budnija, nġbeb xari u nġbeb bonqi, u s-soltu narpa washing machine u ġiċ-ċilindri. Pero tawni maġiex għax għandu l-mamin qabel problemi, għas passi għaw tawni miej, nissobben. Ok, għamilna l-sajna. Kolla xal-karita.